Il-ħadd filgħodu telqu lejn il-Lussemburgu it-tieni grupp ta' immigranti li kienu daħlu f'pajjiżna b'bord l-Envy Lifeline. Ħabbar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'kollegament telefoniku fuq One Radio. Dan wara l-ġimgħa li għaddiet telqu minn pajjiżna l-ewwel grupp lejn Franza fid-dawl tal-azzjoni immedjata laħ pajjiżna biex dawk abbord l-Envy Lifeline jitqasmu f'disa pajjiżi Ewropej. Intant, u mistenni li fil-ġimgħat li ġejjin iżjed immigranti iħallu pajjiżna biex jirrelokaw ruħhom fil-Belġju, l-Irlanda, l-Italja, l-Olanda, il-Portugal u n-Norveġja. Din l-istess inizjattiva issa qed tintalab mill-Italja għas-sitwazzjoni ta' 450 immigrant li jinsawwa b'war żewġ dajjes u li huma mistennija jinżlu fil-portijiet Taljani. Fit-tweet is-Sibt filgħaxija, il-Prim Ministru Joseph Muscat sqar li tkellem mal-Prim Ministru Taljan Giuseppe Conte u qiegħed li bħalma sar fil-każ tal-Envy Lifeline Malta setgħin fid-distribuzzjoni tal-immigranti fost numru ta' pajjiżi Ewropej. Turija ċara li pajjiżna mhux biss jitkellem imma anke joffri solidarjetà. L-immigranti f'dan il-każ ġew salvati minn fuq lanċa tas-sajt li telqet mill-Libja. Huma ġew interċettati fil-baħar waqt li kienu 53 mil nautiku l bogħod minn Lampedusa u 110 mil nautiku l bogħod minn Malta. Huma ġew salvati u ttieħdu fuq żewġ vapuri tas-salvataġġ filwaqt li 8 nisa u tfal ittieħdu mill-Gwardja tal-Kosta Taljana lejn Lampedusa minħabba li kellhom bżonn il-kura medika. Fi stqarrija, il-Gvern Malti sostna li l-azzjonijiet tal-istess Gvern Malti f'dan il-każ huma bla preġudizzju u bħal f'oħrajn b'konformità mal-liġi internazzjonali.